Għar-raba sena konsekuttiva se jerġa' jsir il-Festival Internazzjonali Malti Tal-Ikel bħala ċelebrazzjoni kulinari tal-aqwa kċejjen minn madwar id-dinja. Dan il-festival se jagħti opportunità biex wieħed jaqsam il-passjoni għall-ikel filwaqt li jduq l-ifjem pjatti minn ta' pajjiżi differenti. Għal din is-sena se jkun hemm il-fuq minn 60 parteċipant li ser ikunu qegħdin jesebixxu, isajru u jippromuovu ikel differenti. Il-varjetà tal-ikel se tkun tinvolvi kemm dawk tradizzjonali u oħrajn internazzjonali, filwaqt li se jkun hemm għażla l-vegani, veġetarjani u ikel mingħajr glutina fost ikel ieħor. Net News kellem wieħed mill-organizzaturi Jonathan Paċ li għalin iktar dwar dan il-festival. Il-festival hija ċelebrazzjoni sħiħa ta' ikel, kemm lokali kif ukoll internazzjonali. Ser ikollna kumpaniji kemm lokali kif ukoll internazzjonali se jkunu qegħdin jeżibixxu, se jkunu qegħdin isajru quddiem in-nies. Ħajkollna infatti l fuq minn 100 platt internazzjonali li ħajkun qiegħed jiġi produġut minn il-fuq minn 80 xef. Kull lejl se jkun hemm numru ta' artisti lokali li ser ikunu qed joffru divertiment għal dawk preżenti, filwaqt li se jkun hemm ukoll artisti li se jkunu qegħdin ipittru x-xenarju tal-imdina. Dan il-festival se jsir bejn 19 u 22 ta' Lulju mis-6 ta' filgħaxija l quddiem fil-fost tal-imdina.